tagħha. Ser ikollna daqsxejn ta' divertiment minn tlieta minnaħa tal-ġurija. Ekku, ser nibdew Michela Dalli. Ekku, għalhekk nistiednu lil Michela Dalli sabiex titla' magħna hawnhekk ċabċipa sinjuri lil Michela Dalli. Michela, kif inti? Jiena ninsab tajba, grazzi. X'derlek festival. X'derlek mill-kanzunetti li kellna u l-kantanti llum? Erġa' ġedditt il-memorji ta' meta kont jien ma tantx kont noqgħod ġo festivals, u l-ġurnata ngħid forsi kienu jgħinuni iktar fejn tidħol konfidenza. Jiena fimt leċitament li jkollu kull kantant għax jiena salhom il-ġurnata ili nistudja l-kant minn mindu kelli 6 snin, però xorta kull darba nkun eċitata. Apprezzajt ħafna dawk il-kantanti, minix qed ngħid li bbużaj iffokajt il-punti tiegħi fuq xi ħanajt issa, laqas xejn. Però apprezzajt il-kantanti li kantaw bil-Malti. Jiena pretendejt ħanisma' ftit iktar kanzunetti bil-Malti. Nerġa' ngħid il-punti ma kellhomx x'jaqsmu xejn. Mhux se jkun li għandu x'jaqsam mal. Laqas xejn. Però ejja ngħiduha kif inhi, il-kanzunetta Maltija tibqa' sabiħa u għandna nożżuha għaliex il-lingwa Maltija hija għalija hija sabiħa ħafna. Il-lingwa mhux jien jew Emma jew int, il-tfal li għada pitada ħajwaslu l-messaġġ li jismaħna lingwa tagħna. Mhux qed ngħid li l-Ingliż mhux importanti għax jiena bħalkom inħobb inkanta bl-Ingliż, inħobb nitkellem bl-Ingliż ukoll min naħdem ġo skola u llum il-ġurnata nammettu li tfal esposti għall-Ingliż. Ġifieri. Ekku. Grazzi Michela. Se tkantalna lejla? Mela llum ħankanta Tabtiba fuq l-ispallejn, hija kanzunetta għal-qalbi immens miktuba minn Emilka Lea Baylis u Pamela Bezzina, titratta fuq il-lingwa u l-letteratura Maltija. Emma fil-video ta' din il-kanzunetta kienet jiena żgħira. Ġifieri. Tajjeb. U t-tieni kanzunetta ħadsem biha fil-konkors kanzunetta Indipendenza ta' sentej ilu Ħabib Għallim. Proset. Sinjuri għalikom, Michela Dalli. Naħseb jien
xi ġmien t'identità għandna f'din kitba kburija b'umiltà. Fost l-isna kollha jalsin pajjiżi, isbaħu bħalek jien ma narax. Ruħi minn għajdek bħal fom imbikken li jitkellem u ma jistax. Jekk xi uħud minnkom qegħdin hawn, ktib din-lanja likom biex taraw li jagħtaw nies bħali lilkom japprezzaw. Sibtek kemm ta' widen meta rrid parir tħabrek u tirsisti ħajmur kollox ħarir dejjem lili ent neleb il-kurrent xi ġmien tgħix daqshekk kuntent fuqek serrat ftik ħdejja f'kull diskwit lest biex tagħti daqatit. Kont ta' spalla int fil-bżonn li sint bleseston kliem li mlini b'kuraġġ emmint fil-messaġġ li int li għaddejt kull biża' jinneħejt issa fl-aħħar nixef id-dmuħ li jien kont bkejt inniket bħal insejt m'hemm sfidi u differenzi b'hekk nirbħu il-Malten int qisek kumpass gwida int f'kull każ rajt li mxejt jien pass pass. Kont ta' spalla int fil-bżonn li sint bleseston kliem li mlini b'kuraġġ emmint fil-messaġġ li int li għaddejt kull biża' jinneħejt issa fl-aħħar nixef id-dmuħ li jien kont bkejt inniket bħal insejt bħal ħabib għallim miegħek fuq quddiem jimlik b'ħafna paċi u slim qatt ma jissabtek fl-art kenni żgur fil-bart ħdejk fis-saħħa u il-mart. Kont ta' spalla int fil-bżonn li sint bleseston kliem li mlini b'kuraġġ emmint fil-messaġġ li int li għaddejt kull biża' jinneħejt issa fl-aħħar nixef id-dmuħ li jien kont bkejt inniket bħal insejt. Grazzi ħafna, Michela, nirringrazzjawk. Tfadlilna ftit